Il-Tempju ta' Ħaġar Imu li mnajdra jagħmlu parti minn sit ta' Natura 2000 u grazzi għal programm ta' finanzjament Interreg Italia Malta 2014-2020 ġiet implementata kampanja ta' edukazzjoni sabiex il-pubbliku ikun aktar informat dwar dan is-sit. Permezz tal-proġett Korallo ħloqna diversi inizjattivi fosthom il-Mobile Exhibition fl-Iskar Zatfal u binoculars fentiza digitala fil-flapchain fis-siti ta' Ħaġar Imu li mnejdra. Permezz dan il-proġett għarrafna iżjed il-pubbliku dwar siti ta' Natura 2000.